Waqt żewġ żjarat li jagħmel Bernard Grech f'Tanġbiex u fil-Ħamrun, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista ġeddet il-weda favur aktar ħidma b'risq in-nies f'kull lokalità. U fakkar li l-Partit Nazzjonalista mhu sejħan lil ħadd jieħu drittijiet tal-poplu bħalma seħħ meta l-Gvern Laburista prova jisraq il-voti billi uża persuni vulnerabbli li kienu weda akkomodazzjoni soċjali fis-siġġiewi. Dan hu il-Partit Laburista li lest li jagħmel minn kollox anki jisraq, anki jikser il-liġi, anki jwettaq frodi biex huwa iżomm il-poter. Imma aħna mhux ħaninħlew fuq il-ħidma u fuq is-ser u frodi tal-Partit Laburista. Aħna nibqgħu iffukati fuqek, nibqgħu naħdmu għalik. Kien għalhekk li fakkar kif kull individwu jixraqlu ħajja aħjar permezz tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Eġbor dak il-vot, għax dak il-vot huwa tiegħek, huwa l-għodda tiegħek biex inti tiftaħ b'dik iċ-ċavetta l-opportunitajiet illi l-kandidati tagħna lesti illi jagħtuk bil-ħidma tagħhom f'livell lokali, f'livell nazzjonali u f'livell Ewropew. Preżenti għal dawn iż-żjarat f'Tanġbiex u l-Ħamrun kien hemm qatt deputati u kandidati għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali.